Għat-tieni sena konsekuttiva, id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem fi ħdan is-Segretarjat Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi se jkun qed jipparteċipa fl-avveniment Malta International Food Festival billi jipprovdi pjattaforma lil komunitajiet varji ta' migranti li jgħixu f'pajjiżna bit-tema il-kulturi huma lingwa sabiħa ta' diversità. Waqt żjara l-aħħar tħejjijiet, Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg enfasizzat il-valur tal-bdil kulturali u rispett reċiproku fil-bini ta' pajjiż aktar inklusiv. Dan hekk kif l-għanewlien tal-avveniment u biex jiċċelebra l-kultura, l-inklużjoni u l-koeżistenza armonjuża f'pajjiżna. Fil-kummenti tagħha jitkellmet fuq il-programm I Belong li jgħin lill-migranti jintegraw fis-soċjetà Maltija permezz ta' korsijiet ta' lingwa u orjentazzjoni kulturali. Enfasizzat li l-programm għandu lan li jkompli jsaħħaħ l-inklużjoni u jiġġieled kontra ir-razziżmu. Dinja parti mill-ħidma tat-tieni strateġija nazzjonali li varajna favur l-integrazzjoni li ser tkoprina għal 5 snin li ġejjin fejn lan tagħna huwa li nkomplu nsaħħu tradizzjoni Maltija fil-waqt illi nkattru aktar il-valur tal-integrazzjoni. Il-festival li jinkludi esperjenzi kulinarji minn diversi pajjiżi, spettakli diretti u wirjiet kulturali interattivi għandu għaddej sal-Ħadd li ġej 10 ta' Awwissu fuq il-Fosos tal-Furjana.